Fil-ġnien l-arusa tal-Mosta ġiet organizzata l-attività wirt in-natura fejn bosta familji bit-tfal setgħu jirċievu tagħlim brabta ma' prattiċi sostenibbli. Entitajiet differenti qajmu kuxjenza fuq diversi temi ambjentali bħall-emerġenza tal-klima, s-sostenibilità, il-konservazzjoni tal-biodiversità, l-maniġġjar tal-iskart, il-ħajja marittima u l-użu responsabbli tal-enerġija u l-ilma. Fost l-oħrajn Ambjent Malta ppreżentat prattiċi ta' kif wieħed għandu jieħu ħsieb is-siġar u l-pjanti filwaqt li Parks Malta stiednet lill-pubbliku biex jitgħallem aktar dwar kif għandu jkabbar ħxejjex aromatiċi b'kunċett sostenibbli. Attrazzjoni oħra kienet dik tad-dajsa u l-wied fejn it-tfal setgħu jibnu dajsa bil-karti biex imbagħad jitfgħuha fl-ilma. B'dan it-tfal setgħu jifhmu aħjar kif l-iskart jista' jispiċċa fil-baħar u kif jista' jkun ta' ħsara għal ħajja marittima. L-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi tat l-opportunità li tfal biex jitgħallmu fuq temi ambjentali u l-Aġenzija l-Enerġija u l-Ilma ffukat fuq il-konservazzjoni u l-effiċjenza tal-ilma fid-dar u fuq il-post tax-xogħol. Preżenti kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli li spjegat kif il-Gvern qed jaħdem fuq il-bżonn għal aktar spazji miftuħa. Hija fakret li fil-baġġett għas-sena d-dieħla il-Gvern reġa' kommetta ruħu biex jinvesti 700 miljun euro fi proġetti ambjentali għal aktar ġonna u parks madwar Malta u Għawdex fis-7 snin li ġejjin. Il-pjan tagħna huwa li mhux biss nibqgħu naħdmu fuq l-ispazji ħodor, fuq l-ispazji miftuħa għall-familji, imma ser naraw li nibqgħu norganizzaw attivitajiet għall-familji tagħna. L-ewwel nett biex il-familji jkollhom fejn jirrekreaw ruhom flimkien, imma wkoll biex inkunu qegħdin inwasslu għarfien u edukazzjoni dwar l-importanza ambjentali.